Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li aktar minn 48 siegħa wara li jinsterqu 200 kilogramma reżina tal-kannabis li kienu fil-kustodja tal-Forzi Armati f'Ħal Safi. Il-Prim Ministru għadu ma aċċettax ir-reżenja ta' Byron Camilleri mill-Ministru għall-Internu u s-Sigurtà. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali, Dr. Grech esprima tħassib li d-droga misruqa tista' tkun diġà qiegħda f'idejn it-traffikanti. Skont Dr. Grech, in-nuqqas ta' azzjoni tal-Prim Ministru juri li għalih daqs li kieku ma ġara xejn. Irrefera għat-talba tal-Oppożizzjoni sabiex issir diskussjoni dwar il-każ fil-Parlament u qal li l-Gvern ma qabilx magħha għaliex skontu il-Prim Ministru huwa skomdu jitkellem. Wera l-fema li l-Prim Ministru jinsab fuq in-naħa tal-kriminali għaliex skontu fil-Parlament rrid jibqa' jitkellem biss. Il-Kap Nazzjonalista qal li mill-aġir tal-Prim Ministru huwa evidenti li ma jridx jiddiskuti dan il-każ u qal li għalhekk intużat dik li sejjaħ bħala skuża illi bid-diskussjoni li talbet l-Oppożizzjoni kienu se jiġu affettwati l-investigazzjonijiet. Argumenta li b'dan in-nuqqas ta' azzjoni il-pajjiż mhuwiex jiffunzjona tajjeb għaliex qal li ħadd mhu se jerfa' l-konsegwenzi f'dan il-każ. Hawnhekk Dr. Grech refera fost oħrajn għal każijiet dwar l-ID cards folots u rapport tal-Ombudsman dwar it-tmexxija tal-ħabs fi żmien il-Kurunell Alex Dalli. Il-kap tal-Oppożizzjoni għamilha ċara li fin-nuqqas ta' azzjoni mill-Prim Ministru dak kollu li se jiġri minn issa l quddiem huwa responsabilità diretta tal-Prim Ministru. Dr. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' tarka tal-poplu u se jibqa' jwassal il-vuċi tal-vittmi ta' droga. Sejjaħ li l-Prim Ministru bħala insensittiv lejn il-vittmi ta' droga u qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' fuq in-naħa tal-poplu u kontra l-kriminali.